Għad-deputatu kelli mewlini tal-Oppożizzjoni għas-Sigurtà Soċjali Graham Bencini igidba min jgħid li gvernijiet nazzjonalisti friżaw il-pensjonijiet f'pajjiżna sal-2013. Dan anke jekk hu fatt magħruf li għal xieren ta' snin il-pensjonijiet lokali qatt ma kienu żdiedu mqarċen teżbu wieħed. Għajra żidiet tal-għoli tal-ħajja li anke dak il-kumpens mhux dejjem kien jingħata. Kompletament bil-maqlub minn wara l-bidla fil-gvern l-anzjani f'pajjiżna diġà ħadu l-11 il-żieda konsekuttiva sal-lum, waqt li minn din is-sena se jibdew jifrankaw it-taxxa fil-valur tad-doppju tal-pensjoni massima fuq tħul addizzjonali. Iżda f'konferenza tal-aħbarijiet organizzata mill-Partit Nazzjonalista stess, Bencini baqa' jinsisti kontra, minn barra li lanqas kien jaf iwieġeb mistoqsija sempliċi dwar kemm kienet it-taxxa fuq il-pensjonijiet sal-2012. Mhux vera taħt gvern immexxi mill-Partit Nazzjonalista il-pensjonijiet ġew iffriżati. Din il-istess attitudni ta' kollegi oħrajn tiegħu fosthom id-deputata u kelliema tal-Oppożizzjoni għall-anzjani Paula Mifsud Bonnici ftit tax-xhur ilu. Fil-waqt li għandna gvern li dejjem jgħid illi il-pensjonijiet dejjem żidhom u li l-gvern nazzjonalista friża il-pensjoni din ukoll naħseb li hija gidba. Kienet saħansitra ddikjarat li gvernijiet nazzjonalisti żiedu l-pensjoni b'186%. B'Bencini wkoll jirrepeti l-istess dikjarazzjoni. Fil-verità llum l-inqas pensjoni f'pajjiżna hija ekwivalenti tal-ogħla waħda li kien hemm 13-il sena ilu. Bil-Gvern Laburista mmexxi mill-Prim Ministru Roberta Bela jisħaq li se jibqa' jsaħħaħ it-tħul tal-pensjonijiet, grazzi għall-aqwa tkabbir ekonomiku li jeżisti fl-Unjoni Ewropea kollha.